Claudette Buttigieg tinsab konvinta bil-Labour żdiet il-Mart u dak li kitbet fuq il-gazzetta rrepetitu fuq il-mikrofonu ta' One News meta staqsejnija minn fejn ġabet din it-teorija. Reġgħet qalet li dan għax daħlu iktar nies Mater Dei. Dan l-isptar sploda b'90,000 persuna li daħlu fih. Dan mhuwiex touristic resort. Lil Buttigieg staqsejnija waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-isptar fejn baqgħet tinjora l-fatt li żdiedu l-operazzjonijiet biex naqsu l-listi ta' stennija, żdiedu testijiet bħal MRI, żdiedu l-konsulenti u anke swali użati u kien għalhekk li daħlu ħafna iktar nies biex ma nsemmux li n-nies qed jgħixu aktar. Quddiem kritika ma taqta' xejn kien naturali nistaqsu għal proposti tagħha. Mortakom bil-proposti għandkom. Mhumiex qegħdin hemmhekk. Il-lista tal-operazzjonijiet mhijiex qiegħda hemm niżla kif suppost. Proposti s-settur tas-saħħa. Fid-dawl li minant min irid ikun Ministru tas-Saħħa għandna bżonn soluzzjonijiet erġajna staqsejna, però kien kollu għal xejn. Illum il-ġurnata biex tbiddel id-dressing ikollok speċjalista. Tagħmel proposti għal qasab tas-saħħa. Tiegħek u tagħtik dan is-servizz. Dan huwa prova ċara mhux ngħidu jiena, jgħidu r-rapport. Tagħmel proposti bħala Shadow Minister. Saħar illi